Nilkom nilqakom għal programm ieħor Kuxjenza llum programm ieħor għal qalbi għaliex miegħi għandi persuni li nammira immensament. Dawn huma mill-għaqda Visual Non-Visual Network li hija għaqda li beda Noel Farrugia. Noel kien fil-Parlament għal diversi snin, kien anki ukoll Ministru ma dal-aħħar snin bruħu ġismu jaħdem għal persuni li jsejħilhom dawk ta' lilin mid-dawl, xem wara lilin mid-dawl, huma persuni li jew xi drabi jkunu ma jaraw xejn jew jaraw ftit. Noel nirringrazzjak illi ġejta umana, għandna lil dan iċkejken illi biex nġibu fil-programm illi Abela u lil mama tiegħu Daniela, u mbagħad għandi s-Sinjura Bridget Mikallef li hija persuna li hija attiva ħafna f'din il-komunità u li jem Stafraċ ukoll li jem diġà kont ġibtu fi programm ieħor Kuxjenza u vera mar tajjeb. Li qed għandu 9 snin ngħidi ftit fuqu. Li inti all right? Iva. Inti bniedem li nammira ħafna niggustak immens. Ħanaraw filmat. Ħanaraw filmat u nisimgħu filmat. Tiegħek ftit ilu da, naraw il-filmat flimkien, Sur Direttur, batilna l-filmat ta' Lija Bela, jekk jogħġbok. Proset l-ewwel nette Noel li jafu jkantaw ukoll, ma kontx naf jiena. Li għadu jkantaw lek dakinhar ngħidilna x'ġara. Jiena għad inkantaw ma storbju sieda. Is-senti li żar wieħed minnhom imma qalu li vera għandek ħafna kuraġġ u kif tmur l-iskola? Toġbok l-iskola? Bomba. Bomba. U li inti li il-Noel Farrugia minn 1 sa 10, kemm tħobbu? Infinite. Infinite. U għaliex, għaliex tħobbu? Għaliex, għaskun għas immorru f'post. F'da fanut. Żewġ magni tal-vannu tattu. Tana basket tal-ħanut u battal-jom żewġ magni blalen. Kemmu ħelu, kemm inti ħelu li, Inti jekk il-ħin kollu tiċċajta. Iva ta'. Għajd li naqra, xi tħobb tagħmel, x'inhu l-iktar affarijiet li tħobb tagħmel inti? Tal-iskola tajthom il-klassi. Mhux bil-fors l-iskola. tajtu l-klassi. Xi tħobb tagħmel inti? X'inhu tilab jien nafu tilab jekk tilab biex? It-toys bit-trak. Bit-toys bit-trak. Bit-toys bit-trak. X'aktar? U bid-drums. U bit-drums. U x'tixtieq issir la tikber? L-sensi. Ser ta' drums. Tħobbu ħafna d-drums. Ħafna. U dak li qed tagħmel b'saqajk huwa dak il-ħoss li tħobb tagħmel? Ħanara, għatini naqra. U għaliex tħobbu daqshekk, proset, hej, għaliex tħobbu daqshekk id-drums? Għasemmur antier. U nġenna sinnara drums. Veru? U kun nifsiq nieħu d-dar kollu. Xi tkun tixtieq tieħu erġa' jdili di? Id-dar kollu. Id-drums kollu. Għajli xi tħoss meta tara d-drums, ġifieri u meta tibda ddoqqu. Xi tħoss? Il-ħoss. L-lobbi qalbi nħoss. Xi tħoss? Li l-gżal. Li ġo qalbek. U għaliex qed tgħid li vera jekk jaqbdek ħafna ferħ bid-drums, għajdli naqra. Għas indoqqu mod tajjeb. Bħal-ħarru, juqgħod jaqta' wkoll. U l-mużika tħobba? Ejwa. Lim l-iktar mużika għalhekk li vera toġbok? L-iktar. The Voltings u Fortnite. Semmejt il-diski li joġbuk. Taf tkanta li xi waħda? Green. Joġbuk, ġifieri inti toġbok il-mużika, ġifieri qed nistenna jien l-qudiem narak Anka drummer. fuq ir-radio nisma' ħira u tgħidin bil-Malti.
X'isima? Hero ta' Aiden bil-Malti. Tħobb il-lejdin inti wkoll mela. Ġieli tqajt miegħu? Le. Le. Mela sar dun laqgħuk mela hija jekk jogħġbok ħafna. Daniela, it-tifel tiegħek huwa eċċezzjonali kemm tħobba l-mami jew? Kemm tħobba l-mami? Infinite. Infinite ukoll. Dat tifel nista' nimmaġina li jtik ħafna ferħ. Spjegali ftit ħajjitkom. Biżi ħafna, bieħ ikolli ħafna attivitajiet fejn Ħafna jieħdu. kwit. Inkwiet. Le, inkwiet mandiġ bik. Imma iġibilna ħafna ferħ, Iva. Ma min jiltaqa fejn ikun hemm atmosfera ħelwa dejjem. Għaxu t-tifel konfident immens. Ħafna. Ħafna. U tallem ħafna għat insegwi sa' kem daħal ġo l-studio, Nowela għat japprova, tallem ħafna diġà kif għandu jimxi u ġifiri juża s-sensi l-oħra b'mod tajjeb. Li, inti x'tista' tallimna biex persuna li ma tkunx qed tara, in-nies x'tista' tgħidilhom biex inti ħajtek tkun naqra aħjar? Nista' ngħidilhom. Iva, x'tista' tgħidilhom, x'tista' tgħidilhom? Ħalli m'għandix kif tilda kienar. Għamlu l-naqa kolla l-bankina, mufħal ma terda kena, Mux kolla, jirranġawa kieku. Għanna u koll il-Bridget. Bridget, inti mara li mara eleganti ħafna. Thank you. U vera niggustak ħafna l-mod meta titkellem ilek attiva snin gbar. Iva, Gbar. Kont qed tgħidi l-istorja tiegħek li inti ma twilitx nieqsa mid-dawl. Le, jina li ġrali ta' 5 snin meta ħat infection mill-kontaminazzjoni tal-baħar. Umbat kellhom jagħtuni il-cortisone drops l-Ingilterra biex jikalmaw li l-infection u ħarġ li l-glaukoma. Umbat għamilt mill-74 sa 89 nagħmel operazzjonijiet fajnejja minħabba l-glaukoma u ta' 17 sena tlift il-vista mbagħad. Għandi il-ftit dawl li jgħidu la perception ta' dawl u dlam. Mbagħad f'Novembru ta' dik l-istess sena li spiċajt l-iskola bdejt il-braille mbagħad. Inti waħda mill-ftit persuni nistgħu ngħidu issa li taf taqrah il-braille sew. Iva. Qed narak bil-bastun fidejk, bil-white cane, bil-bastun l-abjad. Dak huwa l-mod li tuża biex tkun tista' tmexxi ħajtek? Iva. U noħroġ waħdi bih imur sal-posta u lura. Imur xogħol bih, Ġifieri inti ara kemm inti attiva taħdem, ġifieri ara kemm inti mara ħabrika. Iva, jiena tinix li noqgħod bil-qeda ma nagħmel xejn. Jiġifieri attiva ħafna, jiġri attiva anki fil-parroċċa tiegħi naqra. Liema parroċċa tal-Ibraċ. Proset. Naqra fil-Knisja, ili minn 98 naqra fil-Knisja. Allura ovvjament taqra permess tal-Braille inti. Iva, bil-Braille. Naqleb il-qarijina bil-Braille Malti. Laħu kemm inti brava. Naqra wkoll darba fix-xahar il-parroċċa tas-Swatar. Mela fil-parroċċa tiegħi jibqa' skont naf se nibda niġi narak. Imur hemm, imur knitting ukoll. U attiva wkoll fil-visual non-visual network. Eżatt. Ukoll. Ili sena magħhom u attiva ħafna. Proset. Lijem, meta ġejt għamilt riklam sabiħ ħafna għax-xogħol li il-visual non-visual network u nixtieq ukoll xi ħin ir-reġija tella wkoll il-ħafna anka filmati, għandna filmati wkoll tidher insellem ħafna llum il-Marija Eliċ għaliex ħabbrika ħafna u vera mara li taħdem ħafna ma' Noel Farrugia u f'din il-network. Imma ritratti u anka l-filmati biex in-nies jifhmu intom fil-fatt bħala visual non-visual network tipproduċu ħafna
xogħol agrikolu, raħal darba rajtkom ukoll tagħmlu xi tip ta' xogħol bitqiq u xek. Għajdilna naqra li inti ilek ħafna attiv issa f'din in-network. Ili ħafna minn 2016 mal-Visual Network. Ovvjament dakinhar konna qed nagħmlu l-aġina biex nagħmlu l-aġin dak iż-żmien. Għandna wkoll il-prodotti tal-Brave Wellbeing Products li nagħmlu l-cookies, il-muffins, donuts, nagħmlu anka xikel ieħor ukoll. U daw tbijawhom intom ġifieri naf li anka għandkom ukoll xi pjanti u xek. L-istevia pereżempju. Għandna l-istevja, għandna il-kabru ladies finger, il-karella, u xi spices oħra Azjatiċi. Inti għadek żgħar, kemm għandek żmien? 23 sena. 23 veru għadek żgħar ħafna. L-aħħar li ġejt kellek 21. Jiġifieri xorta bqajt wieħed miż-żgħar. Liam inti mhux mit-twelid ukoll jew mit-twelid inti kellek dawn l-isfidi ta' saħħa? Ara, jiena kont blind mit-twelid. Miraklu mbagħad ta' 3 ġejt nara ftit. Kelli sfidi xaf l-iskola, dak iż-żmien ma kontx nuża l-brejl. Allura ma kontx daqshekk bħal Bridget jew li tista' tgħid li bqajt għaddej bħala skola. Però sibt xortija li sibt il-Visual Non-Visual Network li għenitni biex ikolli anka xogħol. Naħdem mit-2022. Magħhom ġifieri full time bħala blind farmer. Proset. Għara x'opportunitajiet daw grazzi għal Noel Farrugia u għadin komunità sabiħa ħafna din in-network il tqajt ma' wħud minnkom. Inti wkoll bħal Bridget tuża il-bastun l-abjad. Kemm ilek tużah? Illi nużah minn xi 2017. Illi nużah. Kif spiċċajt l-iskola mbagħad bdejt nitgħallem il-white cane u dak iż-żmien kont nitrenjah l-Aġenzija Żgħażagħ, kont nitrenja hemmhekk immur bil-bass. U llum ġifieri jgħinek biex tkun indipendenti. Eżatt, jgħinni nkun indipendenti għalkemm hemm ħafna sfidi mingħajr llum il-ġurnata ma noqgħodx. Tajjeb ħafna. X'inhu huma l-affarijiet? Noel, inti għatli ħafna affarijiet, passjonat ħafna kif taqbad fuq is-suġġett li inti tajt qed tagħti ħajtek għalih mingħajr ma trid titkellem bil-passjoni u nifmek. Tirrabja ħafna meta tara ċertu affarijiet li qed ikunu ta' ostaklu għal. Inti għaliex ħloqta l-Visual Non-Visual Network? X'kienet jiena nafek, snin twal nafek, ovvjament ħabba ġurnalista meta kont fil-Parlament u bħala Ministru, jiena dejjem nafek tgħin persuni omja jew nieqsa mid-dawl. Għaliex? Jiena nħobb dejjem minn wessa u nimbotta l-qudiem dak li komplementa l-ħajja tal-umanità kollha kemm hi. Issa dejjem jaffaxxinani l-punt li b'diżabilità jew le hemm nies li ma jikkomunikawx viżwalment mal-ambjent ta' madwarhom. Ġifieri, jekk Bridget marret tixtri il-vegetables, tajjeb, dina mhux qed tikkomunika mal-kuluri u allura dak kollu li jista' jamplifika l-emozzjonijiet tagħha. Ġifieri, jekk jinbatlek message lilek u għatlek tajt subajja, okej, inti rajt il-kliem, imma jekk jinbatlek message u mbagħad tajt ritratt bid-demm, jien abbattek l-emozzjonijiet b'diżabilità jew le. Fil-każ ta' persuni li jgħixu f'ħajja li hemm id-dawl, dawn it-tip ta' emozzjonijiet ikunu biex ngħidlek sikta jew ma jkunux daqstant amplifikati f'dak li hija l-ħajja ta' kuljum. U allura inti ma tistax titkellem fuq kurrikulum edukattiv mingħajr ma tibni relazzjoni ma dak li jgawdi issa u dak li huwa kumplimentat viżwalment biex jibbenefika għal dak kollu li nħoloq biex jikkumplimenta l-kwalità tal-ħajja tiegħu u tħalli da barra.
U għaw mux rabja ta' ġifiri għaw fejn umbat nżid ir-rwol tijaj. Ġifiri fejn immur jiena mill-Ministru tal-Edukazzjoni l-isfel. Fejn ġifiri immur nikkomunika mal-headmistress, mal-kap tal-iskola, mal-studenti, mal-imkast l-università biex b'xi mod jew ieħor dan jitwessa f'dak li hu dialogu, f'dak li hu diskussjoni. Ħanda ħalftit illi hemm l-Bridget u anka l-Daniela wkoll. Inti llum tajt skop biex huma jagħmlu l-ġiet il-komunità ta' persuni li huma bħalhom. Imma wkoll ilhom tajthom li jħossuhom iktar produttivi u t-talenti tagħhom qed jiġu mħadma. Niftakar li hemm kien ferħan ħafna, niftakar meta ġie kuxjenza u tkellem fuq hekk ara jitbissem fil-fatt. Li hemm anki Bridget, x'inhuma l-affarijiet, ħanibda bik li hemm li tixtieq tagħmel iktar. Nitrenja tandem, ikolli iktar ċans u nitrenja iktar it-tandem. It-tandem x'inhi? Għax ħafna minn nies ma jkunux jafu x'inhi. It-tandem hija rota, ġi steerings u ġi seats ta' qudiem suqa jara u ta' wara ovvjament ikun persuna li hemm id-dawl. Titħafna training, titħafna U x'tixtieq tagħmel iktar? Niftakar kellek ħolm kbir biex tkun iktar b'saħħtek fin-negozju. Intrapreneur. U kellek ħafna ideat, U parti fix-xogħol li nkunu ovvjament ikonna aktar nies li jixtru prodotti tagħna, ħolma tiegħi li intihom dak il-prodott li huwa tajjeb għas-saħħa lihom li tiġat nagħmlu u li nemmen li nkun nistgħu nkunu ta' sosten forsi. Iktar milli sosten, iktar nkunu parti sostenibbli, però nkunu wkoll l-nies xin jarawna nflok jibżaw, ikelmuna, jistgħu jiġu u ninaqdu nkunu familja waħda, tifhimni? Veru, veru. Bridget, inti x'tixtieq illi tagħmel iktar? Ġifieri inti diġà attiva ħafna, attiva fil-parroċċja, attiva fil-Visual Non-Visual Network, taħdem ukoll. X'hemm affarijiet li tajt tixtieq illi tingħataw iktar opportunità li tista' tagħmel? Li n-nies ikunu iktar qawwe tan-nies li jgħixu lil mid-dawl, li iġibuna rispett u mhux iħarsu lejna jisna tat-tieni jew tielet klassi. Fil-fatt ħanstaqsik di għax jiena kelli opportunità nitgħallem ħafna minn persuni, kon naħdem ukoll ma' persuni nieqsa lil mid-dawl kif tajt inti Noel. Intom forsi il-viżwal mhux qiegħed hemm, però qiegħed hemm xorta. Għax inti tisma' ovvjament is-sens ta' smieħ ikun b'saħħtu ħafna. Jiġifieri jekk persuna mingħajr ma tkellmek, nafax ħassejta u ħdimt ma' persuni li qaluli, li inti tinduna li bniedem il-mod kif qed ikellmek, u ġili anka l-mod kif mhux qed ikellmek, mhux qed jirrispettak, tajjeb qiegħda ngħid. Iva, għax mill-vuċi tinduna. Il-mod kif jitkellem jew ma jitkellimx, aħna se nindunaw. Għax din irridu nkissruha. Mela persuna x'għandha diżabilità ma tkunx qiegħda tifhmek jew din xi ħaġa li naf li tweġġa' ħafna. Kemm tweġġak lilek personalment? Iweġġani ħafna għax jiena vera ma narax, imma jiena persuna bħal ħadd ieħor. Għandna s-sentimenti tagħna wkoll. Maħniex magħmulin tal-ġebel. Jekk xi ħadd se jweġġana, se nweġġaw. Jekk se jgħidu kelma mhux floka, se nweġġaw daqs ħadd ieħor. Jekk jiena ngħid xi ħaġa kontra xi ħadd, dak xi ħadd se jweġġa' bil-kliemi, daqstant ieħor aħna.
Ġi aħna nis ta' demu laħam pal-ħattijħor, għanna sentimenti, u n-nis iridu jirrispettaw dik il-ħaġa li aħna jitrattawna ta' nis normali. Bħalissa Bridget qed jidher filmat, hemm inti u Marija Eliċ ma' qegħdin ma' esperjenza fejn qegħdin tmissu żiemel. X'kienet din l-esperjenza? Kienet sabaħja ħafna, jiġri morna f'post fej għandhom daw l-annimali li jkunu abbandonati jew abbandonati. U għamilna tur hemmhekk u ħallowna missu u nittimaw l-annimali hemmhekk. U iż-żiemel jgħidu kemm hu sensittiv iż-żiemel. Li jħossok. Iva. Għattarxu, iż-żiemel għattarxu. Tuħ it-tamal. Eżatt. U l-ħarrub laqatali. Eżatt, tajni ħiekol. U kien esperienza sabiħa li għax għatma missejt żiemel f'ħajti. Las kont mort viċin ta' żiemel. U l-fat li bdejna immissuħ, għalnija kien vera esperienza sabiħa. Proset, kemm titkellem anka li ta' ma' veru Bridget, anka meta tarak marab eleganti ħafna, komplementak, kemm tilbes pulit, vera lady, vera mara, jien naħseb taqbel ħafna kieku murtejx mal-familjarja l-Ingliża naħseb jiena. Segwi dress code, Bridget. Jiena għandi ċertu dress code jiena. Proset. Trabit, il-mami dejjem rabbitni biex nkun indipendenti, għatman daħlet li kif nilbes, anke ħbibi stess jiskantaw, jgħidu li, Bridget, kif rinexxilek, tażel kollox, timmeċċa kollox ek. Tassew, ta' kif jirnexxielek? Ma nafx, naħseb il-bambin, tani dak id-don, ma nafx. Kollox mirqum, ġifiri r-tok, dwifer, il-ġojellerija, zraben, ili n-nota konsegwi, kudejt kemmi mara pulita u eleganti. Għandi ċertu dress code, ġifiri fej mur, jek naf li sejra fuq television sen mur mot, minir sen mur bil-jeans xejn. Ix-xogħol ukoll. Għandi ċertu dress code għal kull post fej sejra. Proset tassew. Daniela, bħala x'inhu huma l-affarijiet li tixtieq tara jinbidlu biex il-persuni li lin mid-dawl ikunu jgħixu ħajja iktar ta' dinjetà, ħajja aħjar. Eżatt bħalma tiġa qalu Liam u Bridget. Ħafna drabi n-nista madwaruna flok jagħmlu l-aktar kuraġġ ġieli jitfawna naqalura. Eżempju storja żgħira li ġrat il-nafti ta' żminilu fejn l-iskola kien hemm tifla ftit iżgħar milli mal-mama tagħha u jew diħla l-iskola konna diħlin aħna wkoll u lill-omma qaltilha ma x'għandu dak it-tifel. U l-mama tagħha ġibtha u qaltilha ieqaf mhux hekk, mhux issa. U jien nista' nifhem li l-mama tagħha dak il-ħin forsi ħassitha skomda minħabba li konna ħdejn xulxin. Ma fil-verità kont nippreferi kieku qaltilha dak it-tifel huwa differenti minna, mur ngħidlu hello għax hu ma jistax jiġi ħdejk u jgħidlek. Hija naħseb nuqqas edukazzjoni wkoll. Li tweġġek. Għandna bżonn naħdmu aktar fuqha iva. U iva tweġġana lili bħala parent u min ikun għaddej minna toqgħod iġġenna nħossuna anqas. Mela, il-programm jgħat jala, temmen kif jaħrab, imma nun kontu ħafna nies. Noel, xem ġej bil-Visual Non-Visual Network? Kif qed tosserva inti bħala kontinwità mill-aħħar darba, dali qed tgħid Daniela. Missabela, huwa il-meet and greet compliments. Jiġifieri aħna llum qed immorru quddiem il-pubbliku ġenerali din id-darba li gawdi u li huwa komplimentat mill-vista u nispjegawlu kif għandu jikkomunika ma' bniedem nieqes mid-dawl. Prosit. Jiġifieri ma' taxi drivers nagħmlu hekk, nagħmlu ma' securities hekk, inkellmu wkoll mill-ogħla istituzzjoni l-isfel fil-pajjiż għax kulħadd
irrid jifhem li hemm dinja oħra u dan mhuwiex entrenched la fil-Kostituzzjoni tagħna, la fid-definizzjonijiet tal-liġi tagħna, allura mmorru fejn avukati. Bridget bdiet issa l-programm l-omi attivi fil-parroċċi, għandna programm għaddej kontinwament il-Bażilika tar-Rabat. Ġifieri li jagħmel llum bħala trainee tal-social entrepreneurship u l-environmental biotechnologies, illum iltaqa' ma' CEO u l-esperti u l-board tal-Food Agency biex hemmhekk nitkellmu. Dawn it-tip ta' realtajiet li għalina huma komdi il għaliex mhumiex suġġett. Mhux għax forsi kif naqbad nispjega li l-nifsi aħna supervi u aħna kif tħobbu tajdu maħniex edukati, imma ħadd ma resaq lejna u gwidana. Per eżempju, meta aħna għamilna questionnaire lill-istudenti tal-imkast flimkien ma' Paul Kalleja, ma' Amanda Dimmek, ma' Lara Tonna u Massur Kurmi, dawn għalun nisma, għalunna we wish to support the blindness cause, but we are not aware what we should do. Ġifieri, aħna qed nippruvaw nifmu eżattament dak li s-soċjetà għandha nieqes u nibnu. Per eżempju, jekk għandna Daniela qed tibni l-ġenituri, għandna tok ix-xahar dieħel ma' organizzazzjoni tal-widows tar-Romol biex hemmhekk naraw kif jistgħu jkunu huma inklużi f'dak l-attivitajiet li aħna wkoll għandna vojt sissa bħal m'għandhom vojt huma bħala Romol fis-soċjetà. U qed nippruvaw dejjem insibu dal-bilanċ. Noel, is-suġġett tagħkom jirrikjedi ħafna iktar programmi, wedek nerġgħu nagħmlu ieħor għax hemm ħafna xi tajt. Grazzi tal-ħidma tiegħek bil-Visual Non-Visual Network u l-ġid li qed tagħmel ma' din il-komunità. Liam, grazzi ħafna li rġaj ġejt. Bridget, onorata li ġejt il-programm tiegħi illum ħafna. Daniela l-ewwel darba wkoll u li, thank you, grazzi li ġejt għall-programm. Proset, Għamilla waħda ta' dram, saqaj, kisa ma' lajf, Issa d-darba li jmiss, rrit li narak id-dram su nġi nifilmjak, tajjeb? Noħdu għataq tal-ħarrup il-Marija? Prosit. Grazzi immensament dan huwa kuxjenza li rridu nis illi qed jagħmlu tant ġid u minkejja l-isfidi dan huwa s-sabiħ il-pożittiv illi qegħdin fil-negozju qed joħolqu l-prodotti jipproduċu tant programmi fil-komunità dawn huma affarijiet li ma tantx jissemmew u tajjeb illi nagħtu vuċi u viżwal għal dan ix-xogħol tajjeb illi qiegħed isir. Jiena nirringrazzjakom, grazzi li segwu l-paġna ta' Kuxjenza fuq Facebook u Instagram, grazzi lill crew kollu tal-programm kemm dawk li qegħdin fl-studio il-camera persons u dawk li qegħdin fil-kamra tal-kontroll u d-direttur Martin Merċieqa. Jien nerġa' nkun magħkom il-ġimgħa d-dieħla u grazzi.